Ir-Rialto bir-rispett kollu lej is-sinema skola l-oħra ta' Malta jien għalija kien l-isbaħ tokis li kienna Malta u kien magħmar bl-aħħar teknoloġija. Kien għadu ħireġ is-CinemaScope dak iż-żmien, allura r-Rialto kien magħmar bis-CinemaScope, stereophonic sound u anke Vista Vision. Għal dik is-serata kien mimli saru ħommu ma kontx issib biljetti peress li ħafna kun hemm ħafna complimentary tickets ta' inti l-ewwel ftuħ tiegħu u llum jaħbad eżatt 56 sena mill-ftuħ tiegħu u l-annu huwa 56 u kien issib bħallhom ukoll. Bormla r-Rialto kien kellu dik il-gondola kbira sabiħa tant mixewla bin-neon light u l-gallerija taħt fuq barra kienet ukoll tixel is-suq ta' Bormla nedulu aħna. Ir-Rialto qed jerġa' jiġi refurbished u qed isir ħafna xogħol tajjeb. Progress, ovvjament x-xewqa tiegħi li xi darba forsi qatt narah, jekk inkun qed naħaj, forsi qatt narah fl-istat li kien meta fetaħ.